Aziz poplu tal-art u intom li naqattu magħna f'dan il-jum hekk aziz nagħtukom merħba għal din il-festa aziża tagħna u anke għal din il-purċissjoni li għadna kemm se nibdew taħt il-protezzjoni ta' Marija u Elisabetta. Ejjew nagħmlu minn din il-purċissjoni talba sabiħa li fija nitolbu lil Marija u Elisabetta sabiex ibirku l-familji tal-parroċċa tagħna, ibirku l-volontiera kollha li tant jaħdmu għall-festa, ibirku lill-membri batuti tal-komunità tagħna. Ejjew fil-waqt il-patruni tagħna jgħaddu mit-toroq tagħna, jew niftakru f'dawk li huma morda, f'dawk li huma anzjani ma jistgħux joħorġu, ma jistgħux ikunu magħna llejla. Ejjew nagħmlu talba għalihom u nitolbu l-protezzjoni ta' Omna Marija u ta' Elisabetta fuqhom. Għalhekk minn qalbi nawguralkom il-festa tajba u issa flimkien nassistu għadda tal-innu l-kbir li jirrakkonta il-ġrajja tal-viżitazzjoni. 두